Il-ħadd se nkunu wkoll qegħdin niltaqgħu f'laqgħa politika hawnhekk stess fid-Dar Ċentrali u anke l-ħadd. Għandkom tiġu biex tagħtu l-appoġġ. Din hija ġlieda għall-poplu Malti u Awċi kollha. Din hija ġlieda tal-Partit Nazzjonalista kollu. Din hija ġlieda tal-Grupp Parlamentari kollu. Din hija prova u dan huwa mument storiku. Dan kien l-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista fuq il-programm NetLife fejn tkellem dwar is-sentenza li ngħatat fil-qorti dwar il-każ ta' Vitals. Bernard Grech qal li dawk li kienu responsabbli kienu jafu li qed jagħmlu ħażin, iżda baqgħu jagħmlu l-ħażin u qal li fil-qorti l-imħallef Francesco De Pasquale kellu kliem ibes. L-imħallef Francesco De Pasquale kellu kliem ibes iddeskriva mingħajr ebda dubju li dan huwa deal korrott, li dan huwa deal fraudolenti. U ejjew nitkellmu ċar. Meta jkun hemm frodi, meta jkun hemm korruzzjoni f'kuntratt, huma żewġ naħat li huma parteċipi, huma żewġ naħat dawk illi ħanejdu hekk iffirmaw din il-korruzzjoni, li jiffirmaw din il-frodi. Bernard Grech qal li issa Robert Abela għandu l-obbligu li jara li tintrefa' responsabilità politika kollha għaliex issa ħarġet konferma mill-qorti li dan il-ftehim ta' Vitals kien wieħed korrott. Huwa saħaq li fil-qorti ħareġ biċ-ċar li mhux talli ħadu l-miljuni kollha iżda lanqas biswed u l-obbligi kollha. Robert Abela u sħabu, il-kabinett, il-grupp parlamentari minn mindu sar dan il-kuntratt sal-lum kollha naqsu lejn il-poplu Malti u Awċi, kollha għażlu lil ħbieb u lil dawk illi jridu jpoġġu l-miljuni fil-but minn dan id-deal, minflok ma għażlu lill-poplu Malti u Awċi. U llum jagħmel x'jagħmel Robert Abela biex jipprova issa, kif jgħidu l-Ingliżi, to save the day, jista' jagħmlu biss u forsi jagħmlu biss għax m'għandux għażla oħra. Bernard Grech sostna li din hija sentenza unika u storika għal pajjiżna fil-waqt li qali issa dawn l-isptarijiet se jerġgħu jmorru lura għand il-poplu Malti u Awċi. Dawn l-isptarijiet se jiġu lura għand il-poplu saħansitra mill-oppożizzjoni. Għalhekk importanti li int tibqa' taħdem, għalhekk importanti li int tibqa' ssostni lill-Partit Nazzjonalista, għalhekk importanti li nissaħħu iżjed għaliex kull darba illi xi ħadd jipprova jagħmel xi ħaġa biex idajjef il-Partit Nazzjonalista, jkun qed idajjef l-għajta u s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Għaliex huwa aħna biss li qegħdin hemm għall-poplu Malti u Awċi. Intant lejn tmiem l-intervista Bernard Grech ħeġġeġ sabiex nhar il-ħadd li ġej il-poplu Malti u Awċi jingħaqad fid-Dar Ċentrali għar-rally, kif ukoll biex nhar it-tnejn li ġej ikunu ta' appoġġ għad-deputati nazzjonalisti quddiem il-Parlament.